Il-minuta tibda issa. Dorian Mallia, direttur artistiku ta' Moveo. Dorian, għaliex tisem? Hija mod li jiena dejjem kont naf kif ħan esprimi ruħi. U x'tib ta' spin huwa favorit tiegħek? Is-swim favorit tiegħi għall-klassiku, il-kontemporanju nħobbu ħafna, imma għalija u għaxol li nħobb nagħmel jiena il-klassiku huwa xi ħaġa li jibqa' dejjem hemmhekk. U spin għaliex huwa importanti? Is-swim huwa importanti għax jgħinek toħroġ minn qoxortok, jiġifieri jgħinek tkun dak li inti, dak il-persuna inti onesta wkoll. Il-party Lose Yourself to Dance. X'għandu differenti minn parties oħra? L-ewwel ħaġa da ħajkun hemm ħafna żeffina li ħajkunu qegħdin jgħinu l-party wkoll ikollu dik il-vibe li aħna konna nsejħulu disco, jiġifieri bis-sfin li huwa diġà kreat u bin-nies li ħajkunu qegħdin jisnu kif jisnu f'disco ħanoħolqu xi ħaġa naħseb differenti minn tas-soltu. Jiena verġ sata. Grazzi.